Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġanna u Salvu Buttigieg. Kellum wara li l-bieraħ iċċelebrejna il-festa, solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu, illum niċċelebraw it-tifkira tal-qalb bla teba ta' Marija. Hekk il-qalb ta' Marija hija ġbija ħajja tal-qalb tal-Mulej Ġesu. Jew nitolbuha biex aħna wkoll narfu niftħu qalbna għall-imħabba ta' Kristu lejna. Fil-waqt li narfu min-nuqqasijiet tagħna hija wħud nitolbu maħfra għal ħtiejietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intejjej mar għaxir għall-Ispirtu Santu fil-qalb tal-Verġni mqazza Marija. Fil-ħnina tiegħek għamel li bit-talb tagħha jistħoq ilna nkunu tempju tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Nisel il-poplu tiegħi ikun magħruf fost il-ġnus u liedhom qalb il-popli. Kull min jarawhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għaxu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għat-tieni, bħala rus imżejjem b'kuruna, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet l-imbiet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija quddiem kollha kemm huma il-ġnus. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali, ngħidu flimkien, ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Ferħet qalbi bil-Mulej is-Salvatur tiegħi. Ferħet qalbi bil-mulej, irtefet rasi fil-mulej. Iddieħak fommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Tkisser il-kaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila, l-imxebbejn bil-ħobs inkrew u ma bakowx jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbilet il-mara b'ħafna tfal. Ferħet qalb il-mulej is-Salvatur tiegħi. Il-mulej jibat il-mewt u jagħti il-ħajja, iniżżel fl-imwiet u talla. Il-mulej ifakkar u jagħti il-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Iqajjem mit-trapp il-msejken u l-fkajjar jerfgħu mill-miżbla u ikedhom mal-gbarat biex jirtu tron ta' ġeħ. Ferħet qalbi bil-mulej is-Salvatur tiegħi. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ħin għall-Verġni Marija li żammet sewwa f'qalba il-kelma talla u kienet taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Ta' kull sena
Il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena telgħu wkoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet qabdu it-triq lura, imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu l-ġenituri. Huma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda wara jum mixi feċċew fost rabathom u n-nies li kienu jafuhom. Ma sabuhx u għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema, jismagħhom u jistaqsihom, u kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u t-tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu u ommu qaltlu, ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? Ara, missierek u jien konna nfittxuk b'qalbna maqsuma. U għalilhom, u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Ż'dak li jemu ma fehmuhx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha. Il-kelma tal-mulej. Din nagħmlu t-tifkira tal-qalb imqazza ta' Marija. Forsi tajjeb nagħmlu domanda, imma x'qalb kellha Marija? U r-risposta tagħtilna l-Iskrittura. Il-qalb ta' Marija kienet qalb umana, imma qalb miftuħa beraħ għal Alla. U x'tab xejn is-salm responsorjali li huwa mibni propju fuq il-kelmiet tal-Magnificat, fuq dak li qalet hi stess, aħna l-għodu weġibna wedna ferħet qalbi bil-mulej, is-Salvatur tiegħi. Il-kliem preċiż tal-Magnificat, l-Spiritu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. F'kelma waħda, il-ħajja kollha ta' Marija kienet ħajja mimlija bil-preżenza ta' Alla. Marija ssib il-ferħ, is-serħan, il-kuraġġ, l-għajnuna anke fil-mumenti jibsin meta tfittex lil Alla. Il-Vanġelu tal-lum jurina hekk kif anke Marija u Ġuseppi kien hemm mument fil-ħajja tagħhom fejn tilfu lil binhom għal xi jiem. U jurina kif dawn bliema ħeġġa feċċewh. Għaliex? Għax il-ħajja mingħajr il-preżenza ta' Alla ma fihiex sens eżies u din hija tagħlima għalina. Ħafna drabi l-iżbal tagħna ara Marija u Ġuseppi mill-ewwel sabuh, kienu jafu fejn għandhom imorru jfittxuh. Reġgħu marru Ġerusalem fit-tempju, fid-dar tal-mulej. Ħafna drabi aħna niżbaljaw fit-tfittxija tagħna ta' Kristu. Għax naħsbu li l-mulej qiegħed fl-affarijiet materjali. Għax naħsbu li l-ferħ veru jiġi minn dak li tirreklamalna d-dinja. Il-ferħ veru, il-qalb issib il-paċi meta timtela bil-preżenza ta' Alla. U Salluqa imbagħad jagħlaq dan il-passaġġ kif smajna dik is-sentenza famuża li jikteb dwar Marija meta jgħid u ommu kienet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha. Din is-sentenza Salluqa ma kitibiex biex jagħlaq ir-rakkont ta' meta sabu lil Ġesu fit-tempju,
Imma dan l-istess rakkont huwa wieħed mill-aktar kidbiet minn l-aħħar kidbiet li jikteb Luqa fil-Vanġelu. Il-Vanġeli kollha ma jibdewx mir-rakkont ta' twelid jew mit-tħabbira tal-Anġlu. L-ewwel paġni li jinkitbu fl-Evanġelji tagħhom kienu dejjem dawk tal-qawmien ta' Kristu. Imbagħad bdew ġejjin lura. U għalhekk dan il-rakkont huwa wieħed mill-aħħar paġni li Luqa jikteb fil-Vanġelu tiegħu. U għalhekk bih irrid jgħidilna fiex kienet tikkonsisti il-ħajja kollha kemm ta' Marija. Din is-sentenza turina kif għexet il-Verġni Marija. Marija għexet fuq dil-art billi kontinwament ta' kuljum kienet toss f'qalba il-ħwejjeġ ta' bina. Dan qed tagħmlu biex tistieden lili u lilek biex anke aħna ngħixu din il-ħajja ta' kuljum billi nitalmu nożżu dak kollu li jgħidilna l-mulej. Billi nsibu momenti fejn kif nintebħu li qalbna qed tintela mhux bil-preżenza ta' Alla imma b'affarijiet tad-dinja mill-ewwel infittxuh. Marija tgħallimna nożżu il-kelma ta' Ġesu. Tistedinna noqogħdu naħsbu fuqha, nimmeditawha. Għax meta aħna nimmeditawha, imbagħad ikollna l-qawwa u l-kuraġġ li dik il-kelma li hemm fil-fond ta' qalbi infittex biex ngħixha. Ħadkun il-Verġni Marija magħna f'din il-mixja tagħna lejn is-sema. Tgħallimna nożżu u ngħixu il-kelma ta' bina. Jew nresqu it-talb tagħna lill-Alla li fil-qalb la tebba ta' Marija tagħna raġġ ta' dawl u tama fil-mixja tagħna ta' kuljum. Ngħidu għalhekk tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Tidħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Sabiex il-Verġni Marija tatina li niggustaw il-kelma tiegħek mulej ħalmi permezz tal-qari u l-meditazzjoni tal-kodba mqazza aħna wkoll niltaqgħu ma' Kristu nitolbu. Sabiex l-om qaddisa tiegħek tħares l-umanità minn kull vjolenza u tagħti l-qawwa lis-setanin tal-art sabiex jaħdmu ħalli tinkiseb il-paċi tant mixtieqa nitolbu. Sabiex il-Verġni Marija tenna biex qalbna tkun tixbaħ lil tagħha, qalb miftuħa għal kelma ta' Alla, lesta biex tfaħħar lil Alla u tgħin lill-oħrajn nitolbu. Mulej Alla tagħna, Inta għamilt il-qalb la teba tal-Verġni Mqazza Marija, amara tal-verb tiegħek u post qaddis li fih jammar l-Ispirtu Santu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li l-fidili tiegħek qegħdin jagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija biex ikun jogħġbu lilek u jagħtu lilna l-għajnuna għat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek, imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu ta' ħajr li għamlitlek Omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuqha l-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġanna u Salvu Butiġieġ u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsa Alla Marija, mal-San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk
b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikkun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu, l-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Mulej, inti jaqqatna mal-poplu li fdajta għalik għal dejjem. Aħna u niċċelebraw it-tifkira ta' ibnek. Għatina il-ġieħ li nimtlew bil-grazzja tiegħek u saħħaħna dejjem fis-salvazzjoni. Bi Kristus Siedna. Kejjew nitolbu l-Omna Marija tenna biex aħna wkoll qalbna tkun tassew miftuħa għal Kristu. Ħalli aħna minn għandha nitalmu kif napprezzaw dak kollu li l-mulej jagħtina u ninsġulu wkoll innu tarat il-ħajr. Ngħidu flimkien: Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.